Aħbar li għada kif daħlet tajt li għadu kif miet il-ġurnalist veteran Felice Agius. Il-ħin kważi 8 ta' filgħaxija. Il-bulettin tal-aħbarijiet ta' One wasal lejn tmiemu iżda waslitilna aħbar taqsim il-qalb. Le, ma stajniex ma nżellmux lil missierna. Felix Agius jew kif kulħadd kien jafu bħala Felice miet fl-età ta' 73 sena. Felice kien ġurnalist u editur mustaċċun. Beda il-karriera fil-ġurnaliżmu madwar 50 sena ilu meta ngħaqad mal-ġurnal tal-Partit Laburista żmien li kien jinħadem u jkun stampat fil-Freedom Press. Wara huwa ngħaqad mal-Union Press bħala sub-editor mal-ġurnal bl-Ingliż Malta News. Felix Agius għamex żmien fid-Dipartiment tal-Isport qabel ma fl-1981 inħatar editur tal-ġurnal L-Orizzont. Dan f'din il-kariga aktar minn 11 sena għax fis-sena 1993 huwa ngħaqad mal-Gazzetta Kulħadd bħala editur eżekuttiv li ma' kariga dam jokkupa sakemm irtira mix-xogħol. Bosta li ħadmu miegħu kelmuna kif fuq xogħlu, Felice kien ġenwin u rispettat ferm. Felice Agius kien il-ħabib ġenwin illi tagħna l-opportunitajiet. Il-ġenwinità u l-onestà tiegħu mhux biss fuq ħbiberija iżda wkoll fil-pinna tiegħu għaliex kien jara li l-aħbar illi jikteb tkun waħda ġenwina. Fuq kollox imma għal dawk li bħali bdejna naħdmu miegħu f'dan il-kumpless snin twalilu, kienu wkoll il-missier tagħna kien jismana daqsu lied. Il-grupp ta' ġurnalisti ta' żmieni Felix għallimna ninvestigaw, għallimna il-ġurnaliżmu, għallimna nażlu il-fatt mill-allegazzjoni, għallimna nażlu il-fatt mill-kumment. Ma kienx jgħajjad imma leħnu kien jinstema'. L-eks mexxej Laburista u eks Prim Ministru Dr. Alfred Sant rakkonta magħna episodju li bqa' jiftakar meta kien propju Felix Agius li taħ l-aħbar li sar membru parlamentari permezz ta' co-option wara li Dr. Sant ġie mis-safar. U meta ġejt lura Malta, ma nafx li ġejt magħżul biex inkun deputat, insib lil Felice ma' żewġ sejbi oħra, Ġew Borġu Mario Azzopardi, biex jagħtuni l-bxara li kont sirt deputat Laburista. U dik għalija dejjem tibqa' memorja profonda għax Felice illi konna naħdmu daqstant mill-qrib, mbagħad ħass illi kellu jkun vuġi jgħidili l-bċara li kienet bċara mhux mistennija. Intant kienu bosta li selmu l-memorja ta' Felice. Il-Prim Ministru Robert Abela sejjaħlu l-veteran li ma beżaqqat mill-bidla. Il-Partit Laburista rikonoxxa l-ħidma sfiqa ta' Felice fil-ġurnaliżmu fil-waqt li l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin tal-kondoljanzi lil Rabatu. Illum inħossuna orfni għax ħallina l-alliem, imma Felice malajr waslilna d-beżbiża u jgħidilna biex nibqgħu għaddejna l-triq kif kien jagħmel hu wara xi logħba tal-Bayern. Felice l-editur, Felice il-ġurnalist ġenwin, Felice il-missier li kulħadd ħabbu. Grazzi tal-pariri sirja, se nużżuk għal dejjem.